It-trabi kollha li twildu bis-servizz tal-IVF offrut minn Mater Dei kienu kollha bniet. Is-servizz beda jkun offrut b'mod sħiħ f'Mater Dei minn Jannar ta' din is-sena u sa issa kienu 4 koppji biss li jalqu l-proċess b'suċċess. Dan għax twildu 5 trabi li 2 minnhom huma tewmin. Mill-bidu tas-sena kienu 177 koppja li benefikaw mis-servizz tal-IVF f'Mater Dei u bħalissa hemm 27 koppja li għadha qed tistenna tarbija. Għalkemm is-servizz qed ikun infaħħar minn fost dawk li jużawh, il-Gvern huwa konxju li għandu jkun hemm bidliet fil-proċess. Għal dan il-għan il-Gvern ħatar Review Working Group kompost minn esperti mill-Ministeru tas-Saħħa, dak tal-Ġustizzja u tal-Libertajiet Ċivili. Lill-esperti talabhom biex jevalwaw it-tibdiliet meħtieġa fil-liġi preżenti tal-IVF u jħejju rapport dwar dan. Immedjata kienet ir-reazzjoni ta' movimenti li ma jridux bidliet fil-liġi u li mbarkaw kontra bidliet li jistgħu jkunu proposti. Partikolarment l-ifriżar tal-embrijuni li f'ċerti każi diġà jinsab fil-liġi Maltija. Min-naħa l-oħra l-esperti tkellmu dwar ċerti bidliet li hemm bżonn u għal iktar minn darba fehmu li l-kwistjoni ewlenija mhijiex l-ifriżar bħala regola. Primarjament l-esperti jridu li jiffertilizzaw iktar bajt millum. Dan jista' jwassal għal każi fejn ikun hemm iktar minn embrijun wieħed. Dawn ikunu l-eċċezzjoni u l-esperti jgħidu li huwa hawn li jidħol il-kunċett tal-ifriżar għaliex dak l-embrijun ikun irid jiġi friżat. Hekk jemmnu li jkun qed jingħata ċans ikbar lil koppji bi problema tal-fertilità biex isiru ġenituri.